li nsir saċerdot qatt ma ddieli minn moħħi illi s-saċerdozju tiegħi mhux ħajrnexxi għażiltu għax ħassejt illi ħajkun il-ferħ ta' ħajti. Bħalma kull min jiżżewweġ għax iħoss li hemmhekk ħajsib il-ferħ ta' ħajtu. Issa jekk xi ħadd jiġi jgħidli illi wara ċertu żmien l-imbejt tal-ferħ tal-ewwel imħabba jew l-imbejt tal-ferħ tal-ewwel għażla li tagħżel il-Kristu biex issir saċerdot mhux ħajispiċċa ngħidlu qed tiżbalja. X'jiġifieri? Aħna nitilqu b'fervur kemm fi żwieġ, kemm bħala saċerdoti, f'kull għażla li nagħmlu li ħadd ferħ nitilqu b'fervur kbir. F'xi punt tal-ħajja tagħna ħansibu ruħna li dak l-imbejt spiċċa fil-ħajja tagħna jew naqas. Issa hawnhekk l-għażla importanti ta' ħajjitna hawn min jagħżel li jabbanduna d-dgħajsa u jaqbeż il-baħar, hawn min jagħżel li jaqbeż fuq dgħajsa oħra, din applikaw għalikom fil-ħajja tagħkom fl-istess fi żwiġijiet. Jiena tiltaqa' ma' problemi fil-ħajja anke fis-saċerdozju, titlaq b'fervur imbagħad tħossok issa jien stajt qbist mid-dgħajsa abbandunajt is-saċerdozju u għażilt ħajja oħra. L-istess jiġri fiż-żwieġ. Min jgħidilna x'għandna nagħmlu? Ġesu. Tista' taqbeż fuq dgħajsa oħra, tista' taqbeż il-baħar tabbanduna d-dgħajsa, tista' tgħid jinsa hawnhekk wasalt u tagħlaq il-bibien. Però l-mħabba vera titlob illi aħna ngħixu dak li għażilna. Mhux faċli. Ġara fatt fil-Vanġelu tal-lum importanti ħafna. Kienet Marija l-indunat minn daqshekk nies Marija. Laqas il-best men dak li suppost juħsib manduna l-ispiċċa l-imbit imma Marija. U marret tiġri ħdejn Ġesu. U Ġesu jirrispondija b'mod naqra jiebes. X'hemm bejni u bejnek laqas sejħilha mamma jew mara. Is-sija tiegħi għadha ma waslitx. Marija, Ġesu taf x'kien qed jgħidilha lil Marija kien qed jgħidilha ma jekk nuri minn jiena u nagħmel miraklu, insa titlifni. Għax jien ħanoħroġ għall-missjoni tiegħi u taf kif ħadd tispiċċa l-missjoni tiegħi ħajsalbuni. Dan li jridna nagħmlu Ġesu, nipperseveraw. Marija hawnhekk qalet it-tieni iva tagħha. Allavolja kienet taf illi jekk ħeġġalu jagħmel il-miraklu, mbuttatu jagħmel il-miraklu. Ħadd titilfu. Ġesu ħibda jippriedka u taf li wara 3 snin ħajsalbuh. Ħadd titilfu għal dejjem. Araw x'sakrifiċċju din l-omm għamlet għalina. Ma ħsbitix darbtejn, marret dejl qaddejja u qalt illum u qed tgħidilna għamlu dak li qed jgħidilkom hu. Fil-ħajja tagħna ta' saċerdot ta' hemm iż-żewġa x'innaslu illi l-imbejt li jkun tagħna l-ferħ tilef il-qawwa tiegħu. Irridu nagħmlu kif jgħidilna Ġesu. X'għamel Ġesu b'ħajtu stess. Għalvolja abbandunaw l-apostli, għalvolja noffenduh kuljum, xorta s-salla għalina biex jurina l-imħabba. Ma teżistix imħabba mingħajr sakrifiċċju. Talmuni intom din fija, speċjalment il-ħajja miż-żewġa, llum mhux faċli tkun miż-żewġ. Talmuni intom kemm tridu tagħmlu sakrifiċċji fil-ħajja ta' żwieġ. Imma dik hija l-vera mħabba. Marija hekk għamlet iddeċidiet xorta illi tagħti lil Ġesu għall-imħabba tagħna. U dan hu l-kobor hawnhekk l-għażla x'inħaniġu li l-imbejt tagħna jitlef il-gost tiegħu rridu nagħmlu għażla. L-għażla li nħobbu bil-vera mħabba. X'hawnhekk tidħol il-vera mħabba? Xejn li tħobb jibda jiswa. It-tieni punt. Ġesu ma għamel xejn speċjali, għamel il-miraklu għamlu hu, però ikkmanda biex jagħmlu l-miraklu f'postu kien u f'postu baqa'. Imlew il-ġarar. 6 kienu l-ġarar, sa numru perfett fil-lut kien 7.
Issa indunaw kif Ġesu jagħmel kollox kontra dak li tgħidlek in-natura u li jgħidlek il-moħħ. Inti f'każ ta' kriżi fil-familja jew fil-ħajja saċerdotali tiegħek, l-ewwel ħaġa li tiġi moħħok taqbes minn fuq id-dajsa u tabbanduna kollox. Ġesu jgħidlek tagħmel kontra n-natura. Ma kellhomx 7 ġarar 6, ma kienx perfezzjoni għall-Lut. Imlewhom bl-ilma. L-ilma x'għandu x'jaqsam mal-inbejt. Imlewhom bl-ilma. Kieku dawn hawnhekk jitlu il-waiters. Kieku dal-waiters qalu da qed jiġġennen, dan l-ilma x'ħan imlew jagħmel ġal-ġarar. Imma semgħu minn Marija, għamlu dak li jgħidilkom hu. U kontra kull natura, sa dawn biex timna siġġarar bħal dawk, ma kellhomx il-vita. Miaf kemm damu jiġru ġal bejr bil-barmejl biex imlew da s-siġġarar u jgħidilna l-Vanġelu, imlewhom sa xfar. Iktar mill qallhom Ġesu, sa xfar. Mbagħad qallhom morru għatu lill-bestman minnu. Jien kieku nkun waiter naħdem u l-bestman u l-ħaddim tiegħi li għażil biex naħdem, mhux ħammur inteħ l-ilma għax itini xi daqqa ġo nofs rasi, jgħid li inti titbaħnan ftit tiġi bl-ilma flok bl-inbejt. Imma dawn għamlu dak li qallhom Ġesu. Jiġri kultant Ġesu f'mument ta' kriżi jitlobna nagħmlu dak li aħna ma nifhmux. Dak li aħna ma nifhmux. U ngħidilkom storja żgħira li ġrat lili. Darba kien hemm misqof u bagħatni f'parroċċa u jien qed anzi fuq xogħol f'parroċċa qed x'ħammur nagħmel hawn jiena. U għamilt xi sarejn u frott ta' xejn ma tara xejn, feedback ta' xejn, qed tara jien x'ħalla ta' ħin. Issa aħna suppost fl-isqof tagħna naraw lid ta' Alla meta jibgħatek missjoni naraw ir-rieda ta' Alla. U jien qed dan ħela ta' ħin l-isqof ma kellux jagħmel bagħatni hawn. U kont se ngħidlu ma rridx immur aktar, kont se nagħmel naqbes minn fuq id-dajsa bħal mettilkom. U qed iwa ħanoqgħod nagħmel dak li qalli l-isqof għal donnu ma jagħmilx sens. U ġej bniedem kien ilu 50 sena ma jqir. L-għada ġej ieħor u bdejna nqarru, rar enormi. Jiġifieri kultant tittamel dak li ma jagħmilx sens fil-menti tiegħek. Ġesu ma jagħmilx il-miraklu waħdu. Kieku ma kkoperawx miegħu il-waiters kieku l-miraklu ma għamlux. Kieku ma qalu xi iva l-vol qed jgħidilna ċċuċati fil-moħħ tagħna, ħanagħmlu li jgħidilna. Jiġifieri l-kooperazzjoni ta' Ġesu mal-ħajja tagħna. Fil-ħajja tagħna kultant iridu nafdaw f'dak li jgħidilna Ġesu permezz ta' dawk ta' madwarna u nissapportu ftit aktar u nippruvaw nifhmu biex il-miraklu isir. Jiena naħseb li il-miraklu ta' Kana naraw minn dan l-aspett. Ma nabbandunawx id-dajsa mal-ewwel ftit problemi. L-imħabba dak li titlob tinsewx x'ngħidu aħna kemm bħala fil-vokazzjoni tagħna nwedu l-obbedjenza lil Alla u l-kastità u kif ukoll il-miżewġejn li nħobbok fil-maltemp, fil-bnazzi, fis-sewwa u fid-dnewwa. Hemmhekk toħroġ il-vera mħabba. Kieku l-omm u l-missier mal-ewwel sakrifiċċju tal-ulied biex irabbuhom jabbundnaw il-vapur. Kieku ma jeżisti xejn. Kieku fuq il-ġob tagħna mal-ewwel sakrifiċċju nabbandunaw il-vapur, nitilfu l-ġob nbidlu l-ġob kull ġimgħa. Imma għax hemm il-flus nibqgħu għax iridu ngħixu. Nagħmlu ftit paragun. Allura fejn tidħol il-ħajja spiritwali tiegħi nabbanduna l-vapur mal-ewwel. Dawn huma kliem ta' riflessjoni ta' u jien nirrifletti magħkom. Kulħadd jgħaddim il-kriżijiet u Alla urina il-ferħ huwa l-Ispirtu ta' Alla. Għalhekk nippruvaw kemm jista' jkun nirriflettu ftit fuq dan ta'. Ma jfissirx li kollox ħajkun sabiħ fil-ħajja tagħna, però l-ħajja tagħna tiddependi ħafna mill-għażliet li nagħmlu. U l-għażliet nagħmluhom anke flimkien ma' Alla bit-talb. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Numu bil-wieqfa biex flimkien nistqarru dak li nemmnu ta' u ngħidu flimkien jiena nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kollox, l-ħala s-sema u l-art, dak kollu li jidher
dak li ma jidirx. Mlej wieħed Ġesu Kristu, Iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel u mhux magħmul. Natura waħda mal-missier u beħ sar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġini u sar bniedem. Salbuh għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh. Fit-tielet jum qam minn belwiet skont il-kotba mqazza u tela s-sema qiegħed fuq l-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem u fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-Iben li meqjum u mweġġaħ fl-imkien mal-missier u mal-Iben u li tkellem b'fom il-profeti fi knisja waħda qaddisa kattolika u apostolika nistqar ma'mudija waħda għal-maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawmien mill-imwiet l-ħajja ta' żmien li ġej. Ħuti nduru lejn Alla li jurina mħabtu f'ibnu l-Aziz li għalina xerred demmu, fiduċja kbira resqulu t-talbit tagħna. Nitolbu Alla da fost l-insara li l-kol ġew mifdija bid-dem ta' Kristu l-arus tal-Knisja. Nitolbu għal min u responsabbli fil-ħajja ċivili biex ħares dejjem id-dinjità tal-familja. Nitolbu għal dawk kollha li qed iħejju ruħhom għas-sagrament taż-żwieġ biex jarfu jibnu ħajjithom fuq il-kelma tiegħek. Nitolbu għalina biex bil-qawwa tal-Ispirtu ngħixu l-magħmudija u nikbru fl-imħabba tagħna lejn xulxejn. Nitolbu minn dan is-santwarju tal-Madonna ta' Pinu għejn lill-familji tagħna jilqgħu l-istedina ta' Marija li mill-ġdid qed tagħmlilna. Għamlu dak li jgħidilkom hu. Nitolbu. Missier ħanin il-qan tal-bietna u għenna biex bil-qawwa tal-Ispirtu nkomplu ngħixu fuq kelmtek sakemm naslu għandek fil-glorja tas-sema. Dan nitolbulek bibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-missier li jista' kollox. Għatina mulej li niċċelebraw dawn il-mistieri kif jixraq, x'kull darba li nġeddu t-tifkira ta' dan is-sakrifiċċju iseħħ l-għamil tal-fidwa tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq
nizzu ħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tassew mulej missier Qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u ta' ġejta salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr bi Kristu Siedna. Fih intoġbok kollox iġġedded u lilna wkoll tajtna li nieħdu sehem mill-milja tiegħu għax għad li kellu natura ta' Alla xejjen lilu nnifsu u b'demmu li xerret fuq is-salib għaqad fis-sliem il-ħlejjaq kollha għalhekk inti ollejtu fuq kollox u hu sar is-salvazzjoni ta' dejjem għal kull min joqgħod għar-rieda tiegħu. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-tajju kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek bla qiegħda ngħidu Qaddejs, Qaddejs, Qaddejs. Is-smawiet u l-art mimlija fil-glorja tiegħek, usanna fil-ogħla tas-smawiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Qaddejs tassew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu li meta kien ser jirnata biex mrajħibati ħajl ħobs radlek il-ħajr birek qasam ta' li d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħal kalċi riġerat il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu jixorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. X'għandu l-fer għaw minn tiegħek nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajr għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċċu kontana nitolbu l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar nitolbuk mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar nitolbuk ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha tagħna li b'mod partikolari nitolbu għar-Ruħ Margaret Buttigieg li għalija qegħdin nofru dan is-sakrifiċċju tal-Qudiesa. Nitolbuk mulej iddaħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u mal Marija mar-raġel tagħha San Ġusepp mal-Apostli u l-qadisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missi li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejju nitolbu t-talba li għallimna is-Sinjur tagħna Ġesu Kristu u bil-qalb ngħidu flimkien it-talba tal-missierna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk ukoll fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Ħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħinina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa
dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek nħallilkom islim, natikom islim tiegħi la tħarġx neħtijietna, żdaħars lej il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija slimu la dalin trid fija, li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Natu il-paċi lil xulxin. Paċi magħkom, paċi magħkom, paċi magħkom. Il-ġisem fl-imkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kun jiswew lilna se nitqarbu bihom għal-ħajja ta' dejjem amen. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Dan huwa l-ħaruf talla. Dan hu dak li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem fl-imkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kun jiswew lilna se nitqarbu bihom għal-ħajja ta' dejjem amen. Ila dan il-obsune
Gloria lill-Missier lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Gloria lill-Missier lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Gloria lill-Missier lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu. Atina mulej l-Ispiritu tal-imħabba tiegħek biex kif tmajtna il-kol minn ħobża waħda tas-sema, hekk ukoll fit-tieba tiegħek tagħmilna qalb waħda bejnietna bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Berikkom Alla li jista' kollox il-Missier l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Nawguralkom il-ġurnata tal-ħadd it-tajba.